Il-mistieden tagħna illum ma nafx hekk tafx inti. Imma meta kien żgħir kien joqgħod fiċ-ċimiterju. Ħanibdew mill-ewwel bit-tqil il-magħmul jeżisti. Jeżisti, però ovvjament it-tieħ saħħa kemm temmen fih inti. Jekk inti ma temmenx fih, jekk inti tikkumbattih b'enerġija pożittiva u ma jerbikx. Jekk inti tislakja ftit, joħdom. Il-mama ġiet u il-rigal li tatni u ħafna llum jgħiduli kif li nagħmel dawn. Meta jiena ħriġt l-ewwel ktieb Paul John l-Ispiritwalista, kienu qalu inti ilek tikteb mhix vera. Jiena grazzi għal mama tiegħi tatni d-donna nibda nikteb, ġifieri. Jiena bdejt nikteb mid-2016. Rajta? Ejsku. Il-mami tiegħek. F'dal-mument tħoss li hawn xi ħadd. Qiegħed hawnhekk, żgur, u mija magħha ġabet il xi ħadd ieħor, ġifieri għandu xi ħadd ieħor. Għandu xi ħadd ieħor li jiġi minn li tiġi minnek ukoll. Nanna. U inti spjegajt li eżatt ngħidu 90% ta' dak li għad seħħ. Per eżempju Varmejas, kif indunajt li ommi qiegħda hawnhekk? L-enerġija tagħha hija simili għal dik li ħassejt meta ġejt il-Konsill.